Ħanaqralkom il-Vanġelu ta' San Luqa. Il-parabola tal-armla persistenti u tal-imħallef ħażin. Luqa 18. Għalilhom parabola biex juri li l-bnedmin għandhom jitolbu dejjem u ma jaqtawx qalbhom billi qal: kien hemm imħallef belt li ma kienx jibża minn Alla u lanqas iqis il-bniedem. U f'dik il-belt kien hemm armla li kienet tiġi għandu tajt għamilli ħaq kontra l-għadu tiegħi. U għal xi żmien ma kienx irid. Iżda wara qal fih innifsu għalkemm ma nibżax minn Alla u ma nqis lill-bniedem, iżda billi din l-armla tħabbatni nagħmilha ħaq biex ma tibqax tiġi iżjed iddejjaqni. U qal il-mulej: issemgħux qal l-imħallef ħażin u Alla ma jagħmilx ħaq mill-istess magħżulin tiegħu li jgħidulu lejl u nar għalkemm idum ħafna jġerrahom. Ngħidilkom li jagħmlilhom ħaq malajr. Madankollu meta jiġi bil il-bniedem isib fidi fuq l-art. Il-mulej Ġesu irid jinkoraġġina. Il-mulej Ġesu irid jinkoraġġina biex nitolbu dejjem, biex ma naqtawx qalbna, biex ma nintelqux, imma nipperseveraw fit-talb. Bħala wlied Alla naħseb bħali nammettu li aħna konvinti li t-talb huwa vitali fil-ħajja tagħna. Ma nammettu dispjaċir illi sikwit nittraskuraw dan il-privileġġ li għandna li niġu bil-petizzjonijiet u bil-bżonnijiet tagħna quddiem Alla missierna. Bħalma qal lill-apostli isru u jitolbu, l-istess jgħid il-mulej lilna isru u jitolbu. Imma wkoll bħalma il-mulej maru sabhom reqdin minflok jitolbu. Għajdu li intom kemm il-darba Alla jsibna reqdin jew nagħmlu xi ħaġa oħra minflok nitolbu. Għax huwa faċli li fit-taħbit u fil-ġiri tal-jum li nittraskuraw l-aktar ħaġa għażiża din il-komunjoni li għandna mal-Alla l-Missier. Il-mulej Ġesu qed iħeġġiġna biex nitolbu dejjem. Iħeġġiġna nitolbu fil-knejjes tagħna. It-talb għandu jkun parti integrali mis-servizz tal-Knisja. Iħeġġiġna nitolbu fil-familji tagħna. Iħeġġiġna nitolbu privatament kif qalilna l-mulej biex immorru fil-kamra tagħna weħidna u nitolbu lill-missierna li hu fis-smewiet li jisma' fis-sigriet. Iħeġġiġna nitolbu ma' sbieħ il-jum biex il-jum nibdewh miegħu bil-barka tiegħu. Iħeġġiġna nitolbu matul il-ġurnata u sikwit dak it-talb ġakolatorju ngħidulu skont il-bżonnijiet li jiġu jinqalgħu bir-ringrazzjamenti wkoll li għandu jkollna. Min jaf kemm il-darba nkun qed nara pazjent kun każ diffiċli ġo qalbi tgħid dik il-naqra talba mulej tini l-erf. Il-mulej riedna nitolbu anke fit-tarf tal-ġurnata biex nagħlqu l-jum miegħu bil-barka tiegħu. Riedna nitolbu meta aħna ferħanin, meta aħna mdejqin, meta aħna b'saħħitna, meta aħna morda, fil-maltemp u fil-brazzi. Fi kliem ieħor, il-mulej Ġesu tagħna dan il-privileġġ, dan id-dħul liberu qudiemu biex niġu nitolbu kemm irridu u x'kien irridu aħna. Bħalma tgħid l-Iskrittura, komplu fit-talb u wisru b'radd il-ħajr. Talb u radd il-ħajr. Mulej għandi bżonn, mulej grazzi tal-li entni. L-istorja li qalilna Ġesu hija waħda interessanti, sempliċi. Mela immaġinaw dan ir-raħal fil-Ludija x'imkien fil-passat fejn għandek dan l-imħallef pesmu, raġel mill-għar, la jibża minn Alla, la jibża iqis il-bnedmin, ma jimpurtaħ minn ħadd, egoist, u jekk jogħġbok ukoll huwa mħallef,
U għandek dill-armla, miskina f'ira weħida, li għandana l-bżonn li jagħmilha ġustizzja. X'ġara eżatt ma nafux, forsi meta miet ir-raġel tagħha ħallila biċċa għalqa li kienet l-unika sors ta' income li kellha biex tgħixi u l-familja tagħha. U kien hemm xi ħadd li ħa vantaġġ għax hija armla u hija fqira u hija bla saħħa u ħadielha jew b'xi mod jew ieħor għamilha xi inġustizzja. U din il-mara tfittex ġustizzja. U l-unika bniedem li tista' tmur għandu huwa dan il-bniedem skifus dan l-imħallef ħażin. U marret għandem u talbitu. U naturalment dak injora farfar u tlaqlem. Imma ma qatax qalba. U reġgħet marret titolbu. U reġa' njora. U reġa' marret titolbu batat ix-xejjer. U reġgħet marret titolbu u baqgħet titolbu. Baqa' jinjora ma sa fl-aħħar qed isma' din ħaġġenninni. Din ħaġġenninni jekk ħatibqa' sejrek jien ħanispiċċa ħażin. Ma naqbad u nagħtiha dak li rrid li trid biex neħles minnha u għall-ebda raġuni oħra mhux għax nibża minn Alla, mhux għax importani bil-ġustizzja, imma sempliċement biex ikolli naqra paġi ġo moħħi. Tliet affarijiet joħorġu minn din il-parabola. Kellek din il-mara li kellha bżonn. Kellek din il-mara li talbet, kellek din il-mara li rċiviet dak li talbet għalih. Sempliċi daqshekk. U t-talb hawnhekk jibda. Meta bonesta quddiem Alla aħna nirrikonoxxu ix-xejn tagħna, il-bżonn tagħna, id-dipendenza tagħna fuq Alla. Tajli jiena naħdem u naqla x'niekol bis-saħħa tiegħi. Hekk jirraġunaw il-pagani. Meta aħna nitolbu għatina llum il-ħobżna ta' kuljum qegħdin nitolbu Alla tina s-saħħa, tina l-opportunità biex nġibu xi ħaġa biex nkunu nistgħu niklu għal bżonnijiet ta' ġisimna. U meta nkunu morda, ma nagħmlux bħal pagani li tilqu niġru lejn it-tabib u mmorru nibelaw il-mediċini. Dak il-pagani jagħmlu hekk. Aħna nitolbu lil Alla jfejjaqna, ħalli iva nużaw il-mezzi li hu stess provdinna, imma il-mezzi li qegħdin nużaw nagħmluhom b'dipendenza fuq Alla. U kif nistgħu ma napprezzawx il-bżonn tagħna meta nqisu ħajjitna u kulħadd jaf ħajtu kif inhi. Jien naf tiegħi inti taf tiegħek. M'hemmx dik id-djufija morali spiritwali ġo fik. Ma tidnibx u terġa' tidneb u terġa' taqa' u terġa' tiżbalja. U kemm il-darba kuljum. Ma tgħoddhomx. Huwa biżżejjed biex dan it-toqol taħtija jafġek u spiritwalment inħilek kull saħħa u jdajfek. Għalhekk jeħtieġ li nitolbu aħfrinna dnubietna u nirġu dik l-attitudni ta' isma' jiena dnibt kontrik mulej imma neħili ħtijieti. Eħlisni minn dan it-toqol biex ingawdi dik il-libertà li tani Ġesu Kristu. U nafu d-djufija tagħna, nafu li maħfurin u nerġgħu naqgħu. Allura nitolbu lil Alla la ddaħħalniex fit-tiġrib. Eħlisna mill-ħażin. Għax waħdi żgur nerġa' naqa', għax jiena dajjef. U min jaf, ħuti, kemm djufija, kemm żbalji jagħmilna, kemm gburija, kemm uġieħ. Sikwit kemm tlifna paċi. X'uġieħ bla bżonn ikid. Għaliex ma nġorrux qudiemu dak li għalina u tqil wisq. Mhux għalhekk tgħidilna l-Iskrittura umiljaw ruħkom mela taħt lid setana Alla biex jollikom f'waqtu. Itfgħu fuqu l-hemm tagħkom kollu għax hu jieħu ħsiebkom. Huwa l-istess Alla li ħallina fil-provvidenza tiegħu niġu fil-vjaġġ tagħna ħdejn il-Baħar l-Aħmar. U fuq din in-naħa l-Baħar l-Aħmar u fuq dik in-naħa hemm l-armata tal-Eġizzjani ġejja għalina, feroċi, joboduna, lesti biex joqtluna. U aħna fin-nofs, imsakrin, ġogaġġa. Se nagħmlu f'dak il-waqt. U Mosè lin-nies qalilhom isktu, ikkalmaw. Araw is-salvazzjoni li se jġib Alla għalikom illum. U dak li huma kienu jafu li huwa impossibbli,
Raw li t-setana talla tiftħilhom il-Baħar l-Aħmar biex huma jimxu fuq art nixfa u jeħilsu minn dik is-sitwazzjoni. Nirringrazzja lil Alla għal dawk il-momenti f'ħajti li ġabni dari mal-ħajt li urini d-djufija tiegħi għax kien f'mument bħal dak illi tlabt u tlabt ta' veru għax kont inħoss li waħdi ma nista' nagħmel xejn. Il-problema tagħna l-aħwa mhux li aħna dgħajfin wisq. Il-problema tagħna hi li aħna b'saħħitna wisq jew naħsbu li aħna b'saħħitna wisq. Il-problema tagħna mhix li ma nafux imma li naħsbu li nafu. Il-problema tagħna mhix li m'għandniex imma li minn għalina għandna biżżejjed. O Alla, neżżana minn kollox, neżżana mill-kburija, neżżana mill dawn il-pretenzjonijiet kburin tagħna u ħallina narfuk. O Alla li inti dak li tipprovdilna saħansitra il-ħobżna tagħna ta' kuljum u kull barka oħra. Dan jotta lina individwalment imma jotta lina wkoll bħala knejjes. Il-mulej batna f'din id-dinja biex inwettqu missjoni impossibbli. Għaw xi ħadd minna li kapaċi jmur iċ-ċimiteru jqajjem xi ħadd mill-mewt? Daqshekk ieħor int kapaċi illi ssalva ruħ. Imma bħalma bad il-profeta biex imur u jipriedka lill-Adam niexef, hekk Alla jibgħat lilna f'dan il-pajjiż niexef biex nipritkaw lill-Adam niexef biex ngħidulhom hu l-ħajja. Imma kif se nagħmluha din? Taħsbu li se nagħmluha bil-ħila tagħna jew bl-oratarija tal-priedki tagħna? Jew bil-gimmicks tagħna? Nistgħu f'għajnejn in-nies nidhru li qegħdin nagħmlu xi ħaġa u jċaxfuna jgħidulna bravi. Jekk nagħmlu l-affarijiet bil-ħila tagħna, ħbib tiegħi, ma jiswew xejn quddiem Alla. Tiġi saqaltnatek. Irridu li s-saltna tagħna tiġi anke f'pajjiżna li l-ħakma tiegħu, li r-renju tiegħu jinfirex f'pajjiżna fil-qlub tan-nies, qlub li lest li jċedu kollox għalih u jgħidulu inti l-mulej tagħna, salvana, eħlisna, mexxina, aħna lilek irridu nigglorifikawk. Aħna msejħin għal dan il-missjoni f'pajjiżna. Ejja ma noqogħdux nilagħbu f'affarijiet li huma żgħar, li huma trivjali, ma jiswew xejn, li m'għandhomx valur għall-eternità. Dan hu x-xogħol li fada Alla fina li nigglorifikaw l-isem qaddis tiegħu billi nsalvaw l-erwieħ, billi l-erwieħ l-qaddisin jikbru fil-grazzja. U taħsbu intom li intom mexxejja fil-knejjes tagħna li intom kapaċi tkabbru mqar pulzir wieħed il-wieħed mill-membri fil-Knisja tagħkom jekk ma jkunx bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Pritkawna iva, imma wkoll itolbu għalina. Għaddu ħin tippreparaw il-priedka daqskemm tgħaddu ħin fuq il-koptejkom titolbu għall-Knisja, għall-membri tal-Knisja tagħkom jekk irridu li l-Knisja tagħna tikber u tissaħħaħ. Tiġi saltnatek mulej. Ikun dak li trid tissemma hekk da fl-art. Imma dan iseħħ biss jekk inkunu nies u knejjes li nafu nitolbu. Ġesu għalinna min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott. Għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Xejn li f'qassatat. Xejn li f'affarijiet li ma jiswew xejn. Ma bis-saħħa tiegħu nistgħu nagħmlu leġubijiet. Jgħidilna wkoll wieħed mis-salmi jekk ma jkunx il-mulej li jibni id-dar jaħdmu għal xejn il-bennejja. Ħanaħdmu iva, ħanaħdmu bil-qalb, ħanaħdmu b'entużjażmu, imma ħalli norbtu kollox bir-rabta tat-talb, għax fit-talb qegħdin nuru id-dipendenza tagħna mhux fuq il-ħiliet tagħna, jew fuq il-programmi tagħna, jew fuq il-priedki tagħna, jew fuq l-elokwenza tagħna, ma qegħdin nafdaw falla biex ibierek u jwettaq dak li aħna b'ħilitna ma nistax. Jalla l-mulejja tina dan is-sens ta' bżonn għat-talb bħalma dik il-mara kellha dan il-sens ta' bżonn li titlob lil dak li mħallef ħażin. U Alla iwieġeb it-talb. Aħna nemmnu f'Alla illi jwieġeb it-talb. Dik il-parabola meta taqra ma nafx kif tħossok int.
imma li tipprovokani. Għax inħossni nirrid nirribella meta nismagħha. Inħossni ngħid ma le, mhux sewwa qed tgħid. Għaliex aħna mhix bħal dik l-armla. U Alla tagħna kif tista' tqabblu ma' mħallef ħażin? Hemm dik iċ-ċertu li tistimulak biex taħseb, tipprovokak biex taħseb. Għax Ġesu mhux qed jagħmel paragun bejnu u bejn l-imħallef. M'ebda paragun bejniethom. Mhux qed ixxebbaħ lilu ma' mħallef ħażin. Alla qiegħed jagħmel kuntrast. Qed jgħid kollox huwa il-kontra ta' dak li hemm f'dik il-parabola. Pereżempju, l-armla kienet armla u allura weħda. U marret għandha l-imħallef mhux mal-avukat tagħha, mhux ma' żewġa kienet armla, mhux ma' xi ħabib imma marret hi titolbu hi weħda. Imma meta mmorru aħna fit-talb, immorru weħidna. Aħna mhux weħidna mmorru. Aħna għandna il-medjatur tagħna Ġesu Kristu li jiġi magħna u li bis-saħħa tiegħu it-talb tagħna jsir effettiv. Mela, meta naraw li għandna qassis il-kbir ekkoli li daħal fi smewwiet Ġesu Kristu bin Alla, nersqu mela bla biża' lejn it-tron tal-grazzja biex naqalgħu ħniena u nsibu grazzja ta' għajnuna fil-bżonnijiet tagħna. X'jagħtina l-kuraġġ li mmorru ma' quddiem Alla quddiem dan Alla setan majestus glorjuż? Il-fatt li ma nisejru weħidna imma għandna l-Ġesu Kristu, il-medjatur li jiġi magħna. U Ġesu qal lill-missier qallu jien naf li int lili dejjem tismani. Mela meta għandek il-Kristu miegħek u ħadd tmur titlob lil Alla għandek iċ-ċertezza li bl-għajnuna ta' Kristu t-talb tiegħek se jinstema' minn Alla. Dik marret weħida, aħna morru ma' Kristu nitolbu. Hi wkoll kienet barranija. Ma kienx tiġi minnu, ma kellha l-ebda relazzjoni miegħu dan l-imħallef, ma kienx jafa u ma kienx tafu. Barranija għalih. Imma aħna għal Alla barranin. Fl-istess parabola xi sejħilna? Il-magħżulin tiegħu. Li qabel ma konna neżistu, Alla kien diġà għażilna u ħabna. U bagħat li Kristu biex jifdina u jiġbidna għalih biex insiru ulied adottivi. Mela meta mmorru quddiem Alla nitolbuh, maħniex qegħdin immorru quddiem stranġier li ma nafuhx. Quddiem xi ħadd li m'għandu l-ebda interess fina, imma qegħdin immorru dik il-konfidenza li t-tfal tiegħi jiġu għandi jitolbuni. Inkun fejn inkun anke fil-kamra tal-banju. Għandhom dik il-konfidenza għax huma uliedi jiġu jitolbuni u tini din u tini l-oħra u jġennuni. U ntihom għax inkella jġennuni. U ntihom għax inħobbhom. Mela meta qegħdin nitolbu aħna qegħdin immorru nitolbu lil missierna. X'konfidenza hux. X'kuraġġ għandna nagħmlu f'fatt li Alla setani huwa il-missier tagħna u aħna wliedu mela ħammorru dik il-konfidenza ta' wlied żgħar u nitolbuh. Imħallef kien ħażin, la jibża minn Alla u ma jimpurtax xejn mill-bnedmin. U jekk jogħġbok xi ħadd xi politikan tagħmlu mħallef dik il-belt. Korrott. Jasra jekk trid xi ħadd li jkollu ċertu statura huwa mħallef, imma dan la kellu prinċipji u ma kien jiġu kif ngħidu bil-Malti jaqgħu jqum minn kulħadd. X'kuntrastu ma' dak li aħna qegħdin immorru nitolbuh ma' Alla li huwa ġust u qaddies u tajjeb u ħanin. Iva, il-mulej ħanin u twajjeb u jdum biex jgħadab u tatjieba kbira. U jekk konna li x'kien dubju fuq il-karattru ta' Alla tagħna li qegħdin nitolbuh, ftakar fis-salib ta' Kristu. Ara fih il-ġustizzja t'Alla, l-erf t'Alla, it-tjieba t'Alla li mħabba l-grazzja tiegħu għalina. Mela meta qegħdin immorru quddiem Alla qegħdin immorru quddiem xi ħadd li nafu li għandu qalbu tfur bl-imħabba għalina. L-imħallef mill-banda l-oħra weġiba lil din il-mara fuq qalbu. Mhux għax ried, sempliċement biex jeħles minnha. Marret għandu bla stedina, ma ridiex kieku seta, infatti weġiba biex jeħles minnha. Mill-banda tiegħu, mill-banda l-oħra Alla tagħna qiegħed jistedinna hu biex immorru għandu. Itolbu u jingħatalkom, fittxu u ssibu, ħabtu jinfetħilkom. Dik hija l-wegħda tiegħu fl-Iskrittura għalina.
U jikxef Alla qalbu magħna meta jgħid għax jien naf il-ħsibijiet li naħseb fuqkom jgħid il-Mulej. Ħsibijiet ta' sliem u mhux ta' ħsara biex nagħtikom futur u tama. Imbagħad intom issejħuli u tiġu u titolbuni u jien nisma'kom. Tfittxuni u ssubuni meta tfittxuni b'qalbkom kollha. Weda stupenda tal-Alla, ejjew, jien għandi intenzjonijiet tajba għalikom, mela ejjew, itolbuni u nisma'kom, fittxuni b'qalbkom kollha u jien nagħtikom ix-xewqat it-talbiet tagħkom. Huwa veru, illi kultant jidher li Alla ma jweġibniex, u forsi ma jweġibniex meta u kif irridu. Wieħed jgħid, forsi għax mhix ir-rieda tal-Alla. Iva, forsi. U forsi wkoll ma weġbikx għax int ma perseverajx fit-talb. U tużax verità teoloġika u biblika biex tiskuża lilek u las tiegħek. Fl-Iskrittura naqraw li b'dan għandna qalbna qawwija fih li jekk nitolbu xi ħaġa skont ir-rieda tiegħu jismana. Naturalment rridu nitolbu f'konformità mar-rieda tiegħu, mal-liġi qaddisa tiegħu, max-xewqat u l-wedi tiegħu fl-Iskrittura. Ma kultant ma nitolbux skont ir-rieda ta' Alla. Għax dak li nitolbu fih innifsu huwa ħażin. Pereżempju, ġagu jgħidilna intom titolbu u ma taqilgħux. Għax titolbu ħażin biex tonfqu għal pjaċiri tagħkom. Talb li huwa talb essenzjalment egoistiku huwa talb ħażin. U Alla ma jisimgħux, dak ma jqisux skont ir-rieda tiegħu. Però kultant Alla ma jweġibniex għall-inqas kif naħsbu aħna, mhux għax tkun kontrarja għall-rieda tiegħu, imma x'ir-rieda tiegħu tkun aħjar minn tagħna. Min jaf kemm il-darba tfal jgħidu nisma' papa, tieni ċokkolata, tieni borża oħra twistis. U jien nagħtihom tuffieħa minflok, speċjalment jekk ikunu ħadu 3 ċokkolati oħra fil-ġurnata. Minix nismagħhom fis-sens li mhix nagħtihom eżattament dak li rridu, qed nagħtihom xi ħaġa però aħjar milli talbuni. Le? Naħseb l-eżempju per eċċellenti ta' dan li qed ngħid huwa Ġesu fil-Ġetsemani. Meta talab lil missier jekk trid warrab dal-kalċi minni. Isma' mhux ir-rieda tiegħi, imma tiegħek tkun magħmula. Ġesu meta affaċċjat bit-tbatija bis-salib, dak li kien ħajġor id-dnub li ħajġor fuq, talab jekk jista' jkun biegħed minni dal-kalċi. Imma fl-istess ħin qed ipoġġi lilu nnifsu jissottometti ruħu għar-rieda tal-missier, jekk trid, u mhux ir-rieda tiegħi, ir-rieda tiegħek tkun magħmula. U Alla semgħu lill-ibnu, imma mhux billi ħelsu li ma jbatix, imma billi ibati u jgħaddi bil-mewt u mbagħad wara 3 ijiem jqajmu bil-mewt u b'dan il-mod ukoll jikseb il-fidwa tal-bnedmin. Dak li talab Kristu ġie imwettaq imma mod kif Alla fil-pjan etern tiegħu rali u l-aħjar. Min jaf kemm il-darba aħna stess tlabna għal ħbieb raba membri fil-Knisja tagħna li kienu morda u tlabna bil-qalb u tlabna fit-tul u bil-fidi u kollox imma Alla kellu fir-rieda tiegħu li dawk il-persuni joħodhom id-dar, joħodhom is-sema. U aħna nissottomettu ruħna għar-rieda tal-Alla. Kif se niġbor kollox, żewġ veritajiet joħorġu hawnhekk. Illi meta mmorru nitolbu, għandna nitolbu b'attitudni ta' talb, ta' tallab. Mhux bħalli kieku aħna qegħdin niddettaw lil Alla għamel hekk għax irrid jien. Ġesu ma għallimniex nitolbu ikun dak li trid li rrid jien fis-sema hekk da fl-art, ma jkun dak li trid int. It-talb jekk xejn iservi ta' skola biex nitalmu, nissottomettu ir-rieda tagħna għar-rieda ogħla u ikbar ta' Alla għalina. Il-banda l-oħra, kif għad fil-bidu nerġa' ngħid issa, ħalli ma nagħmlux din skuża biex nieqfu nitolbu. Tlab darbtejn, tlab 3 u ma tagħnix dak li rid, mela nieqaf hawn. Ħanejt ħaġa.
Aħna nħabta ngħidu Alla dejjem iwieġeb it-talb, kultant jgħidilna le. Ma tantx toġobni dik. Għax aktar milli jgħidilna le, Alla jwieġibna b'mod differenti u li jaqbel lilna skont ir-rieda aktar għarfa tiegħu milli tagħna. L-Iskrittura tgħid hekk li min jiġi għand Alla jeħtieġ li jemmen li Alla hu u li jħallas lil dawk li jfittxuh sewwa. Smajtuha? Alla jħallas, Alla jippremja. U din hija wegħda fl-Iskrittura, Alla jippremja lil dawk li jfittxuh sewwa. Mela minflok ma naqta' qalbi u nieqaf, ħalli nkompli nitlob sakemm Alla jweġibli u jbarikli. U jekk ir-risposta tiegħu tkun differenti minn dak li stennejt, ħadkun hekk. Imma minn dan ħankun ċert li jekk ħanitlob lil Alla, Alla ħajwieġeb u Alla ħajbierek. Ħajbierek lili li qed nitlob, ħajbierek lil dawk li qed nitlob għalihom skont ir-rieda għarfa tiegħu. Iva il-mulej dejjem wieġeb it-talb ta' uliedu meta uliedu jitolbuh b'ħerqa b'ħeġġa dik il-konfidenza bil-fidi għaliex Alla li jaf kollox li jaf il-qalb ta' uliedu iva Alla jweġibna u Alla jberikna u Alla jagħtina jippremjana meta aħna nfittxuh sewwa. Ħalli ma nismax din l-iskuża Alla ma samanix. Minflok tajt Alla ma samanix, għajt imma jiena ipperseverajt fit-talb. Għajt ninsisti ma Alla. Jew ċedejt. Jew tajt qalbi. Jew injorajt kollox u ħallejt l-affarijiet għaddejjin. Min ħabbat jinfetaħlu jgħidilna. Min ifittex isib. Imma kultant it-tfal imorru fil-kamra ta' Mursi, ma sittiex papa, kemm dom fittixa? Bej wieħed ieħor 6 sekondi. Mbagħad tmur, tfittex ftit taqalleb naqra u siba. Jew meta konna żgħar konna mmorru, xi bieb ta' xi mara xieħa, inħabtu nitilqu niġru. U din il-mara toħroġ miskina ma tara lil ħadd. U mhux hekk ħafna drabi qegħdin nitolbu aħna inħabtu fuq il-bieb tas-sema. U nħarbu niġru. Ħabbat. U jekk ma ġiex ir-risposta erġa' ħabbat. U jekk ma ġiex ir-risposta erġa' ħabbat. Kemm ħandu? Kompli ħabbat sakemm jinfetaħ il-bieb għax Alla wedna li jekk intom tħabtu jinfetħilkom. Ejja nkunu bħal din l-armla li marret għand dan ir-raġel skifus u ma semaħħiex. U reġgħet marret u baqgħet sejra u baqgħet tmur sakemm dak ir-raġel ħażin sema u għamilha ġustizzja li xtaqet. U jekk dik il-mara marret weħida, mara barranija, għand raġel ħażin li ma kellu l-ebda interess fiha u semaħħa għax ipperseverat kemm aktar Alla jisma' it-talb tagħna. Jekk aħna morru permezz ta' Kristu, jekk aħna immorru għax aħna uliedu, għax nafu li huwa Alla tajjeb. U għax hu stess għandu l-interess tagħna marbut mal-interess tal-glorja ta' ismu. Kemm iktar jisma' lilna jekk aħna nipperseveraw fit-talb. Dik il-mara damet tistenna b'inġustizzja kontra tagħha damet tistenna sakemm ħadet dak li riedet, ħaditu biss sforz il-perseveranza tagħha. Imma mhux hekk Alla. F'kuntrast Alla iwieġeb malajr it-talb tagħna. U għawilla Alla mhux se jagħmel ġustizzja mal-magħżulin tiegħu li għajtulu nar u lejl, se joqgħod itawwala magħhom. Ngħidilkom se jara li jiksbu ġustizzja u fil-pront. Dik hija l-wegħda ta' Alla. Li Alla jismana u jismana malajr. U malajr jista' jkun sekondi, malajr jista' jkun sigħat, malajr jista' jkunu ġranet, jew snin, jew sekli. Imma malajr Alla mhux qiegħed jilab noli magħna. Alla mhux qiegħed jaħbi lilu nnifsu minna. Alla mhux qiegħed itawwala bla bżonn. Alla jisma' t-talb tagħna meta
u fl-aħjar interess tagħna u għall-akbar glorja tiegħu u lanqas sekonda wara. Alla jisma' tagħna malajr. Ejja mela nipperseveraw għax waqt li qegħdin nitolbu Alla qed jibdellilna, qed jumiljana, qed jallimna xi tfisser il-fidi ta' vera, qed juri l-fedeltà tiegħu magħna, qegħdin nuru l-glorja tiegħu. Ejja nitolbu, ejja nipperseveraw fit-talb bħal dik il-mara u iva Alla jisma' it-talb tagħna. Ħbib tiegħi, irrid nagħmel twissija lilna bħala insar evanġeliċi. Jekk il-ħajja tagħna bħala insara hija nieqsa mit-talb, il-ħajja tagħna hija firħa, hija bla valur, ma tiswa xejn. Tgħidli ma jiena biżi inkollu naħdem, anke naħdem għal mulej. Jekk dak li qed tagħmlu bla talb, qed tagħmlu waħdek. U dak li tagħmel waħdek ma fih ebda valur ta' xejn quddiem Alla. Il-bnedmin jistgħu jċafċfulek fid-der jidher li qed tagħmel suċċess, imma dak li qed tagħmlu waħdek għax qed tagħmlu mingħajr talb meta jiġi dak il-mument li tidher quddiem it-tron ta' Kristu biex tagħti kont ta' emilek quddiemu l-emejjel tiegħek jiġu testit, jgħaddu min-nar u jinħarbu bħall-injam, bħall-ħuxlif, bħat-tibel u jispiċċaw fix-xejn. U l-opportunità li kellek f'din id-dinja għal perjodu qasir ta' snin, perjodu qasir ħafna, għandek l-eternità kollha, jiddispjaċik li meta kellek iċ-ċans li taqdi lil Alla f'din id-dinja inti ma qdejtux għax provajt tagħmel ħiltek bil-saħħa ta' ġismek minflok b'dipendenza fuq Alla. Dan jotta lina bħala individwi, dan jotta lina bħala knejjes evanġeliċi. Jekk nippruvaw f'Malta nagħmlu l-affarijiet bħala knisja fix-xandir tal-Evanġelju fil-qima tagħna u nagħmluha bil-ħila tagħna, bil-ħila ta' ġisimna, bl-aġġendi kollha li għandna u għandna ħafna aġġendi u għandna ħafna affarijiet. Ma nagħmluha mingħajr talb. Dak kollu li nagħmlu f'għajnejn Alla ma jiswa assolutament xejn. Taħseb li inti mexxej li tippridka l-kelma illi bil-kliem tiegħek se tagħmel impatt fuq is-semmija tiegħek. Għax studjajt, għax rajt, għax preparajt il-pridka tajjeb, għax ippreżentajtha b'mod elokwenti u b'ħafna kliem sabiħ. Taħseb li tista' mqar tbiddel ftit kabbar daqshekk il-qaddisin jew tikkonverti xi ruħ. Dil-ġimgħa rċivejt ittra minn wieħed ismu Nicholas. Kien talabni biex jieħu waħda mill-gospel letters tiegħi f'Bible study. Illi fiha f'dan il-letter kont urejt mill-iskrittura illi mhux il-bnedmin kollha huma wlied Alla. Imma dawk li għandhom fidi fi Kristu, lil dawn ingħata s-seta li jsiru wlied Alla. Mill-bqija waħidna aħna il-bot minn Alla, infatti Ġesu li xhud qalilhom intom missierkom ix-xitan. Imma llum hawn din it-tagħlim li kulħadd u x'in ir-reliġjon tiegħek li kulħadd huwa wlied Alla. U ħada f'din il-Bible study u qrawha u studjaw flimkien. Meta saqsihom x'jaħsbu, ir-risposta tagħhom kienet waħda. Rubbish. Imbarazz. Allhom imma x'hemm ħażin fl-argument? Xejn. Imma l-Iskrittura qed turi ċar li aħna nsiru li Alla bil-fidi fi Kristu. Imma l-Iskrittura kitbu għan-nies u l-Iskrittura kollha żbalji. Il-kelma waħida, incidentalment, ma nistax nifhem xi tmur tagħmel Bible study ta' ktieb li jgħid li huwa l-kelma tal-Alla jekk inti taħseb li huwa sempliċement ktieb tal-bnedmin kollu żbalji. Ma sebx li aħjar tmur it-teatru jew tmur tiddeverti x'imkien milli taħli l-ħin f'dak il-mod, ma apparti kollox, lil dan Nicholas għatlu ħaġa waħda. Għatlu l-kelma tagħna avolja biblika, avolja hija korretta, laqqas biss tigref il-qalb ibsa tal-bniedem jekk ma jkunx l-Ispirtu tal-Alla li jaqbad dak il-martell u jkisser il-qalb ibsa żor
samma tal-bniedem. Mela, pastor, jekk inti titpriedka, prepara l-kelma. Għax hija l-kelma li Alla juża biex iwassal il-messaġġ tiegħu. Imma wkoll itlob għalina. Itlob biex dik il-kelma li qed ixxandar il-Mulej Ġesu juża l-Ispirtu tiegħu u jifqa l-qlub u jibni u jsaħħaħ u jferi fejn hemm bżonn u jfejjaq fejn hemm bżonn. Ma rridx inkun negattiv. U minix negattiv, għax il-Mulej għalina din parabola biex jinkoraġġina u jiena biss irrid nagħmel li ninkoraġġikom. L-aħwa ejja nitolbu, ejja ma noqogħdux nilagħbu, ejja nitolbu ta' veru. U t-talb huwa xogħol qiebes. It-talb mhux li tgħid ġakolatorja u mexxu sammorru, it-talb hu xogħol qiebes. Ħafna aktar qiebes mill-istudju tal-Iskrittura. Ħafna aktar qiebes. It-talb ta' veru huwa xogħol qiebes. Hija tissara ma' Alla, qed tħabbat fuq il-bieb tas-sema. Tippersevera għalkemm għajjien, għalkemm moħħok qed jgħidlek mur orqod. Ja mur għamel xi ħaġa oħra, inti le, jekk ma jkunx Alla li jibni għal xejn naħdem jien. Ejja nagħmlu ħafna affarijiet oħra inqas u aktar talb jekk irridu l-ħajja tagħna l-knejjes tagħna jkunu effettivi. U iva, ikunu effettivi. U t-tgergir tagħna jinbidel fi gratitudni meta nitolbu. U l-ansjetà tagħna tinbidel fi slim. U l-burja tagħna tinbidel f'tifħir. U l-knejjes tagħna isiru ġonna li fihom iwarrat il-verità, il-qdusija, l-imħabba, l-adorazzjoni ta' Alla. Ejja ninterċedu għal dal-pajjiż u nitolbu li Alla jibgħat stejqien u naraw eluf ta' Maltin iduru mill-idolatrija mill-materjaliżmu tagħhom biex iqimu u jadoraw lil Alla missirna. Il-talb tagħna huwa taġita għalina tal-familji tagħna l-knejjes għall-pajjiżna. Il-talb tagħna huwa wkoll fuq kollox il-mod kif nadoraw u niglorifikaw l-isem qaddis tal-Alla. Għaliex meta nitolbu għax għandna fiduċja f'Alla le, inkella ma titlobx. Nitolbu jekk għandna vera fidi fih, inkella ma titlobx. Imma meta qed titlob inti qed turi li għandek fidi f'Alla, li Alla huwa xi ħadd ta' min jafda fih, li Alla huwa tassew omnipotenti, li Alla huwa tajjeb, li Alla huwa ġust, li Alla huwa mħabba. Inti qed issebbaħ l-isem tiegħu billi turi kwalitajiet il-kwalitajiet sbieħ tal-karattru tiegħu. U iva Alla huwa glorifikat. Sempliċement għax nitolbu huwa glorifikat ukoll għaliex hu jisma' t-talb tagħna u meta jisma' t-talb tagħna isib lil uliedu f'Alenija jirringrazzjah u jroddulu ħajr għaliex sema' t-talb tagħna iva Alla huwa glorifikat. Tajt li jien ma nafx nitlob. U lanqas jien għadna żgħar qegħdin nitalmu imma xorta ma naqtawx qalbna. Jien ma nafx nitlob, jiena qisni tarbija, għadni nitwieled. Ma nafx nitkellem, ma nafx kif nesprimi lilu nnifsi bil-kliem. Tarbija meta titwieled, kull ma taf tagħmel jgħiduli inta tibki. Tibki jekk hija l-ġuħ, tibki jekk hija binas, tibki jekk hi weħida, tibki jekk għandha l-ħmieġ. Tibki jekk hija sħuna żejjed, tarbija tibki. U tafu xiex? Dan huwa l-aġeb. Li tibki u omma tifhem il-bikja tagħha. U tgħidlek dik bikja tal-ġuħ jew dik bikja tan-nas. Ma jismax Alla allura il-biki tagħna, tnijejt tagħna, ma jarax Alla dmuħ tagħna u jinterpretah. Ejja nitolbu kif nafu. U aktar minn nitolbu, aktar nitalmu. Bħal meta s-suq rota. Tista' ddum taqra kotba kemm trid. Kif is-suq rota, le? F'xi punt trid titla' fuq rota u titla'. Probabbli taqa'. U terġa' tqum, u terġa' titla', u terġa' taqa', u terġa' tqum. But
titgħallem is-suq sew. Ejja nitolbu lil Alla mulej għallimna nitolbu. U jallimna. Jallimna mill-iskrittura, jallimna mill-prattika tat-talb innifsu. Hekk għamel lill-apostli. Huma talbuh l-ewwel biex jallimhom jitolbu, għallimhom jitolbu. Dakinhar għallimhom it-talba tal-missien, għallimhom bl-eżempju tiegħu, għallimhom bit-tagħlim tiegħu fuq it-talb. Għallimhom meta bagħat l-Ispirtu Santu fuqhom biex ikompli jsaħħahom. L-apostli x'għamlu f'ħajjithom taw lilhom infushom għal żewġ affarijiet, għall-kelma u għat-talb. U talmu jitolbu. U 12 raġel komuni xejn ta' barra minn hawn qalbu d-dinja tagħhom ta' taħt fuq. U Alla użhom fid-djufija tagħhom biex il-Vanġelu beda jinxteret u eluf ta' nies fil-ġenerazzjoni tagħhom jikkonvertew. Mulej għallimna nitolbu, aħna maħna xejn, aħna maħna ħadd, aħna sempliċement tfal, għallimna nitolbu, għamilna bħal dawk l-apostli biex fil-ġenerazzjoni tagħna u f'pajjiżna naraw l-izza tagħna tiegħek taħdem u tikkonverti eluf ta' Maltin għall-glorja ta' ismek. Din hija talba skont ir-rieda tal-missier, imma mhux nitlobha issa u nieqfu. Jekk verament għandna din f'qalbna, il-konverżjoni tal-Maltin, kif nistgħu ngħaddu ġurnata waħda jekk ma nimplorawx lil Alla mulej, kollok ħniena minn pajjiżna. Irridu nitalmu nitolbu. Mhux sempliċement il-kliem, imma li qalbna tkun taħra għal pajjiżna fl-imħabba u nitolbu nibqgħu nitolbu. U ma nieqfux nitolbu sakemm naraw Alla jaħdem u sakemm nagħlqu għajnejna f'din id-dinja. Ġesu jaħfaw jispiċċa sentenza provokattiva fit-tarf ta' dil parabola. Isaqsi imma taħsbu intom illi bin il-bniedem se jsib fidi fuq l-art meta jiġi. Ġesu jagħmel din il-mistoqsija mhux biex noqogħdu nispekulaw fuq l-eskatoloġija. Ġesu jagħmel din il-mistoqsija biex aħna nsaqsu lilna nfusna jien għandi fidi. U l-unika risposta li tista' tagħti hi din. Jien għandi fidi jekk jien bniedem tat-talb. Altrimenti l-professjoni li jien nemmen fi Kristu hija fażulla u ħrafa. Jalla ninsabu fost dawk illi lejl u nar isejħu l-isem qaddis ta' Alla. Jalla nkunu nies ta' fidi, jalla nkunu strumenti fidejh biex jużana kif irid għall glorja ta' ismu qaddis. Ejja nitolbu.